Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Żina Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin fi knisja f'tempju dedikata lil Marija ta' żewġ titli, Santa Marija u l-Madonna tal-Lurdu. Llum qegħdin nagħmlu il-festa tifkira tal-Madonna tal-Karmnu. Ejjew f'dal-momenti, ejjew narfu in-nuqqasijiet tagħna, ħalli bekk inkunu nistgħu niċċelebraw dawn il-misterjat isa. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti jien għadem tafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi għalhekk intlob l-Qadsa Marija dejjem Verġni, il-anġli qaddisin kollha u lilkom ħuti x'tolbu għalija mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. U flimkien infaħru l-Alla. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċu fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, nberkuk, nadurawk, naduk ġir. Nrodulek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla missili tista' kollox. Mulej Eben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattar tagħna. Int li qed l-emin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-Lord li Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. U disa qegħdin nofruha għal dawn l-intenzjonijiet. Familja Bonnici, Tanti Lapira, Victoria Buħaġar, Carmen Lapira, Pietro Barbara, Salvina Abdilla, Anna u Giuseppe Sajla. Għal-moment zaħir nistiednu lil-Marija tkun magħna. Nitolbu. Għamil mulej l-Verġni Glorjuża Marija, Ommu Sultana tal-Karnu. Tidħol għalina qudiemek bit-talb qawwi tagħha u tibqa' dejjem tħarisna biex naslu għand dak li hu il-muntanja vera tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħixu salta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Noqgħdu bil-qiegħda. Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Għajjat bil-ferħ u nfex fil-għena bint Sion, għaliex arani ġej biex nammar f'nofsu, oraklu tal-mulej. U kotra kbira ta' ġnus jinaqdu dakinhar mal-mulej, u huma jkunu il-poplu tiegħi, u jiena nammar f'nofsok. Imbagħad inti taraf li l-mulej tal-eżerċiti batni għandek. U l-mulej jieħu l-ġuda bħala semu mill-art fl-art imqazza u jerġa' jaħtar lil Ġerusalem. Żommu skiet quddiem il-mulej, intom il-ħajjin il-koll, għax stembaħ mill-amara imqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjal. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis hu l-isem tiegħu. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi flimkien is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis hu l-isem tiegħu. Għax hu xieħed għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħinja, għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar
Qaddis hu l-isem tiegħu flimkien. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Qaddis hu l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wara l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom flimkien. Nizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u qolla li ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minhu bil-ġuħ u Lonja bagħathom il-barra b'xejn flimkien. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wiegħed lil missirietna bris Abram u nislu għal dejjem flimkien. Dawk li jisimaw il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-mulej ma'kom għarim l-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kien hemm wifqa dejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejha qal lill-ommu: Mara, hemm hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hemm hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħadha għandu. Il-kelma tal-mulej. Wieħed mill-pellegrinaġġi li kont mexxejt meta kont fil-parroċċa bħala kappellan kien pellegrinaġġ għall-Arti Mazza. Għadni niftakar ċar il-vjaġġ tal-eroplan kien bil-lejla.
u kif wasalna Izrael. Għajna sejrin mal-ewwel fuq din il-muntanja tal-Karmnu, fejn hemmhekk meta naqraw mill-ktieb tal-profeta Elija. Dan il-profeta joħodha kontra l-450 profeti folot u jirbaħ quddiem din il-ġlieda. U di saret eżatti fuq il-muntanja tal-Karmnu l-għolja. Għadni niftakar ċar hemmhekk qed nisma' bħalissa il-gwida tagħna Patri Ġwan li jien għamilta xartiem f'dawk iż-żmien inkunu fl-istess kamra llum qiegħed ġiġa fl-eternità. Jispjega ċar minn din il-muntanja waqt li tiela ix-xemx kemm huwa post għalina l-insara ta' preċċju ta' qima. U fuq din il-muntanja fis-seklu 13 bdiet twaqqaf l-ordni Karmelitani. Din id-devozzjoni qawwija lejn Marija ta' dan it-titlu tal-Orja tal-Karmnu, il-Madonna tal-Karmnu. Imma jew nħallu ftit dan il-pellegrinaġġ u din il-ġrajja. Ejjew nagħmlu l-mistoqsija lil nfusna u ngħidu xi tfisser għalija din il-festa? Hija festa Marjana. Hija festa fejn wieħed mill-studjużi u wieħed mill-karizma tal-Karmenu jgħid jekk iridu narfu xi tfisser il-Marija ta' dan it-titlu, iridu narfu x'inhi il-konsagrazzjoni tagħna lil Marija. Qed nara hekk diversi nies qudiemi li diġà għamlu din il-konsagrazzjoni, dan il-patt, dan il-ftehim ma' Marija. Il-ftehim li nkunu ħaġa waħda flimkien qed nintela' f'idejn Marija. Għal dik it-talba li dawk li jseguna anke fuq il-Facebook li jiena nagħmel kull darba wara tqarbin nerġa' inġedded il-konsagrazzjoni tiegħi lil Marija, dan il-patt. Il-kliem jibdew b'dan il-mod: jiena mitneb niedem. Il-kol kemm aħna mitinbin. Imma dik il-kelma niedem tfisser ħafna. Għax jiena waqt li qed nara fid-dnub tiegħi jiena qed nieħu deċiżjoni li rrid nimxi wara Ġesu. Fil-fatt hekk ngħidu. Jiena niġħad lis-Satana, jiġifieri ma rrid xejn kolli x'naqsam miegħu. Ma rridx niftaħlu il-bibien. Ma rridx naqa' fis-supervja, fir-reba, fiż-żina, fl-ejra. Imma rrid nimxi iktar mill-qrib wara Ġesu. Mhux għalhekk niġu l-Knisja. Mhux għalhekk qegħdin hawnhekk. Biex aħna narfu n-nuqqasijiet tagħna, imma jiena nieħu deċiżjoni biex nimxi iktar mill-qrib lejn Ġesu. Dak li tridni Marija. U jekk hemm żewġ affarijiet oħra nixtieq ngħid fuq il-konsagrazzjoni hija li jiena qed ngħidilha jiena natik qalbi. Saffija, naddafa. Neħħi dak kollu li mhux ta' Alla
neħi kull mibeda, neħi kull nuqqas ta' maħfra, neħi għamela tiġbaħ il-tijak. Għadna kemm naqraw fil-Vanġelu. Marija taħt is-salib qed joqtluha lula l-uniku iben tagħha, l-iben talla. Qed joqtluh u hemmhekk tingħaqad ħaġa waħda u taħfer. Il-konsagrazzjoni tfisser ukoll li jiena nafda kompletament lili innifsi lila. Nafda. Jekk għandek xi marda, nafda. Jekk għandek xi nkwiet fil-familja, nafda. Jekk għandek xi weġġa tal-passat, nafda. Jiena nafda li l-nifsi lilek. Qed nieħu pjaċir nara minn hawn qed nara statwa waħda u l-oħra in-naħa l-oħra. Xi jfissru l-istatwi jekk mhux li jridu iqanqluni biex wara dik istatwa nara lil Marija hija ommi għax hekk ftakarna. Għadna kemm naqraw fil-Vanġelu. Hawn hi ommok. U jekk għandi l-Marija bħala ommi, għalfejn għandi naqta' qalbi? Għalfejn għandi nitfixkel? Għalfejn għandi niddubita? Għalfejn għandi nibsa? Għalfejn? Dilhom li jom Alla li kontinwament tinterċedi u tidħol għalina. Din il-festa tfakkarna wkoll li jiena rrid inżomm lil Marija bħala il-mudell tiegħi. Il-mudell tiegħi. Mu speċjali. Marija li tgħid hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kemmtek. Nbaxxi rasi. Bħalma għamleti hawn jien. Ħa noqgħod fuq il-kelma tiegħek. Hawn jien. U allura din il-festa tal-Madonna tal-Karmnu trid terġa' tqanqalni biex jiena inkun lest li nbaxxi rasi. Marija li kienet iżżomm kollox qalba dak kollu li kien jagħti u kienet tirringrazzja lil Alla. Aħna mingħajr ma jridu l-iswed joġob ħafna. Għax għajnejna mal-ewwel imorru fuq id-dbajja, fuq il-weġġa, fuq dak li m'għandix. Imma Marija ma kienitx hekk. Marija kienet tirringrazzja kontinwament lil Alla ta' dak kollu li Alla kien jagħmel magħha. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispiritu tiegħi jifraħ f'Alla, is-Salvatur tiegħi. Li tfaħħru, li trodlu ħajr, li tirringrazzjah. Hekk tridna Marija. Kont ħanejdilkom mhux bil-maskla fuq ħalkom ifhmuni tajjeb sħanejt. Imma tridna bil-wiċċ tagħna imbissem. Għax Marija qiegħda magħna. Għax Alla qiegħed magħna. Fuq di l-għolja tal-Karmenu li llum qegħdin nerġgħu narfu din il-karizma daqshekk qawwija. Għaliex imbagħad fit-tradizzjoni fis-seklu 14 il-Madonna jgħidu li tkun f'dil ġurnata fis-16 ta' Lulju li tidher San Xmunstock u hemmhekk tagħtih il-messaġġ tagħha. Immejjew aħna
inħallu din il-festa, din it-tifkira, tfakkarna fl-oriġini tagħha, il-profeta Elija joħħata kontra tant ħażen 450 profeti folaks u joħroġ rebbieħ. Marija dejjem rebbieħ. Mhux għalhekk imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Rebbieħ ħadet il-premju u tixtieq titfa' l-ħarsa tagħha fuqna biex aħna wkoll ngħaddu minn din ir-rebħa, ir-rebħa tal-qdusija, ir-rebħa tal-eternità ma' bina Ġesu, ir-rebħa għal dejjem. Mument ta' skit. Ħoss il-preżenza ta' Marija miegħek. Ix-xennaqa biex twarrab dak kollu li jista' jfixklek. U ddeċiedi biex timxi iktar mill-qrib fit-triq ta' Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sagrifiċċju ta' salib f'dan mument offruta lina l-kol biex fuqek tieħu tol ta' kuljum u lej fidejk jinnati ħajti lilek u lej fidejk ma dan nobsu l-imbit u lej fidejk hawn ir-rieda tiegħi fuq dan l-artal hawn jien mulej hawn jien. Sirbiet nandawru lejn l-artal u naraw is-sagrifiċċju ta' salib f'dan mument offruta lina l-kol biex fuqek tieħu tol ta' kuljum mulej fidejk jinnati ħajti lilek mulej fidejk. Birek int mulejla tal-ħolqien kollu. Għax fi ġubitek tajtna l-ħobż li qegħdin noffrulek.
frott tal-għantu xogħol il-bniedem li minnu s-sira lina il-ħobs tal-ħajja. Imbira kien tmuli għala tal-ħolin kollu. Għax fit-ġubitek tajtna l-imbit li għedin nufrulek. Frott tad-dilja xogħol il-bniedem li minnu s-sira lina il-xorb tal-ruħ. Il-qana mulejja għalla tana li uniet ma' qudiemek u għamel kun joġbed da' sagrifiċ li sejrin nufrulek. Naddafni mnimi zuniti u d-nub tiegħi naħini. Itolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier u li jista' kollox. Bil-qima kollha nofrulek mulej dawn it-toni. Fit-tifkira solenni tal-Verġni Mqadsa Marija biex waqt li nsiru nixbuha fl-imħabba tagħha għal-qadi tiegħek jistħuq ilna nissibu dejjem aktar fil-qrib fl-opra tal-fidwa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna l-fuq. Niżuħaj il-mulej għalla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr. Infaħruk, inberkuk, u nxandru l-kobor tiegħek. Illum fit-tifkira tal-Verġni Marija taħt it-titlu Om il-Karmelu. Ilaqet il-kelma tiegħek u ħarsita f'qalba, marbuta b'mod tal-għaġeb mal-misteru tal-fidwa. Issibet fit-talb mal-Apostli tistenna l-miġja tal-Ispiritu Santu. Bħala l-om spirituali tal-bnedmin kollha. Tieħu ħsieb b'imħabba tagħhom il-kottru ta' wlieta u hija lina sinjal ta' faraġġ u ta' tama żgura fit-triqatna lejn is-sema. Sa ma naslu għall-glorja tas-seb tiegħek. Fija bħala eżempju l-aktar safu perfett. Nikkontemplaw bil-ferħ dak li nixtiequ u nittamaw li nkunu fil-Knisja tiegħek. Għalhekk flimkien mal-anġli mal-qaddisin infaħruk u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mija bil-glorja tiegħek, u sanna floli ta' smewiet, mbirek minn ġej f'isem il-mulej, u sanna floli ta' smewiet. Tlabna l-preżenza tiegħek, Marija, biex tkun magħna. Imessa qed nitolbu lilek, Mulej Ġesu, biex tiġi fostna. Sultan tal-paċi, li benta l-ħaj, Ġesu maħbub. Ejja salta fuq il-Knisja tiegħek. Qaddis tas-sew int mulej.
inti l-għajn ta' kull tusni. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex merraħ ħibati għal-ħobs rat il-ħaj qasam tali disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata lilkom. Ekku kol wara lik l-aħħar kanċi reġarat il-ħajr tali disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' temmi tal-bati ġdid li jibqa' dejjem kemm jixri tal-jikku għal-ħafna għal-maħfra ta' tnabiet għamlu dan tifkira tiegħek. Sireten, jena nofrilek il-ġisem, il-tem, il-ruħ id-divinità ta' jibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. Bitbatti għadnu bintana għal dawk ta' tinja kolla. Ufġi il-passjoni ħaxxa tiegħu ħenna lina wa tinja kolla. Fġi il-passjoni ħaxxa tiegħu. Fġi il-passjoni ħaxxa tiegħu. Għandi l-ħaġġ għall-irwija ta' tinja kollha. Tħalli l-ebda qatra ta' demek tinxteret għal xejn. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. U nħabbru mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer qawwin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. U għalhekk aħna nagħmlu dan. Tifkira tal-mewt u l-qawwin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi ta' salvazzjoni. Irrodulek ħajta li jogħġbok tilqana qudiemek biex nagħtuk. Miċ-ċokontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li jenna li naħdu sem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerta ma' dinja kollha.
wettaqan fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, Bisqof Joseph li qed jgħinu, is-saċerdoti mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fl-mejtin kollha, il-daw kollha li semmejna jisimgħu. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħejna lina l-koll li tobbuk. Għatina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ma' Marija l-Verġni Mqadsa u mal-Awomna, ma' San Giuseppe, ma' San Pawl Missierna, mal-qaddisin protetturi kollha tagħna. Li jgħixu bil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsabuk b'Ġesu Krist, ibnek. Bi Krist, ma' Krist, fi Krist. Jiena talilek għala missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja, għal dejjem ta' dejjem. U flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess. It-talba tal-Missierna. Sirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek. Tiġi santnatek. Ikun li trid inti kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Affrinna d-nubietna bħalma naffru minnu ħati għalina. La daħanix fi tiġrib, iżda ħlisna għaddini. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull tani. Għatina fi tjieba u nina tijak il-baġa fi żmienna biex nkunu ħlisa dejjem id-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għet l-apostli tijak. Nħallilkom islim, natikom islim tijaj. Tħares li jibnu betna, iżda ħares li l-fidi tal-Knisja tijak. Għati jaslimu laqda li jinti trid fija, int li teħxu s-santa, għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għadu l-paċi li xux. Ġisem fl-imkien matem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu suħu niset qarbuna bjaw għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf talla tneħidnu biet ta' dinja ħena lina. Ħaruf talla tneħidnu biet ta' dinja ħena lina. Ħaruf talla tneħidnu biet ta' dinja għatina l-paċi. U li Ġesu Kristu tini tqarbina ġisem u dem tijak. Ma tkunx ta' kundanna lija, iżda fermina tijak. Tkun għalija l-ħansin u fejqan ta' ruħi u ġismu. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla. Danu għadak li neħidnu bejt ta' dinja. Aħna mistienna għal dilek la għaddisa. Mulej ma jistolix Tħadda l-saqaf tijek, istejt ma waqta u ruħi. Għal dawk li għedin jinaqdu maħna u ma jistawx jirċivuk u lej Ġesu sakramentalment. Edin f'tal momenti
isejħu l-luna Marija biex tgħinha iħobbuk bħalma tħobbok. Amen. Fakkarkom daw kollha li jixtiequ jitqarbnu kemm jagħmlu li sinjal ħalli jiena niġi u nqarbnu.
Ruħ ta' Kristu għaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu isqini, ilma tal-gustat ta' Kristu għasenni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani, il-pjagi tijak għabini, tal-jina għad ninferet minnek, mill-ladu ħazin ħarisni, fissija ta' mewti sejjali, ġewahdanek il-qani, biex mal-anġlu għaddisin tijak, nfarek, għal-dejjem ta' dejjem. U għafta l-momenti, minn għamil il-konsagrazzjoni l-Madonna, iċettita, l-oħrajn jixxenqu biex jagħmlu dan il-patt. Jiena midna bniedem, ġeddet fidejk jom immakulata, l-wedin tal-mamudija tiegħi. Jiena niċħat il-Satana, nideċidi li nimxi wara Ġesu Kristu iktar miqrib minn qabel. Marija, jiena nagħtik qalbi. Jekk jogħġbok qabada bin-naħa tal-imħabba l-Ġesu. Għamilha dejjem iktar attenta l-aġbi li għandu għall-imħabba u għall-irwieħ. Żomm il-qalb tiegħi fi qalb safja tiegħek. Biex bekk inkun nista' nħobb il-Ġesu lill-oħrajn bl-imħabba perfetta tiegħek. Marija, jiena nafta kompletament li nibsi lilek, ġismi u ruħi ġiti għaj kem interjuri f'kull esterjuri, u anke l-valur tal-ġid tal-azzjonijiet tajba tiegħi. Jekk jogħġbok. Għamel jiena u dak li jiena u dak li għandi, kontem toġbok. Ħallini nkun fil-qalb immakulata mimlija ħnina tiegħek strument f'idejk biex kun nista' nagħti l-akbar glorja l-Alla. Jekk naqa' ħudni l-ewran Ġesu. Aħsinni fid-demu l-ilma li joħolġu mill-kustat ta' Ġesu. Ejni biex qatt ma naqt qalbi l-lajn tal-inina u l-imħabba tiegħu. Flimkien miegħek u immakolata. Int li dejjem tagħmel rida tal-Alla. Jiena naqgħet miegħek fil-konsagrazzjoni perfetta ta' Ġesu. Kif offra jinnufsu fl-Ispiritu lill-Alla l-Missier għal-ħajja tad-dinja. Amen. San Michele Arkanġlu, tħol għalina fit-taqbida, kun inti najmuna tagħna kontra l-ħażin nassis tax-xitan, irażlu Alla tobu bil-ħerqa, u inti laqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispiriti iżina l-oħra ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Immedjatament wara l-qdisa se jkun hawn adorazzjoni, wara l-adorazzjoni jiena nkun qiegħed dewwel inqarar u mbagħad nitkellem ma' dawk in-nies li xtaqu ikellmuna.
Fakrukom li għada nkunu fuq il-television xejk u disa fil-6:30 un-baħt għat-8:15 kon naħsib zaħir fejn min irid un-baħt tinaqdu maħna bit-telefonati nirresqu il-kummenti ta'kom u nispiċċaw bit-tan bil-adorazzjoni għal-ħabta tal-11. Is-sibt għal min irid jiena nkun qiegħed inqaddes qudiesa barra għal-frisk fil-bajja ta' San Tomas il-qudiesa tkun fis-7:30 ta' filgħaxija. Nitolbu. U għalla missier tagħna it-qarbina li għamilna bil-ġisem quddiem għażiż ta' ibnek. Grazzja kbira tal-imħabba tiegħek għalina. Lejna li konsagrajna ruħna għal-qadi tal-Verġni Marija, twettaqna u twassalna biex nkunu nixbuha fil-virtujiet tagħha bi Kristu sidna. Il-mulej magħkom, imbierku l-mulej, roddu ħajlu, naddu mal-ewwel għall-adorazzjoni. O Ġesu Eukaristija, kun inti l-ferru u l-ena ta' ħajti kollha. Issirna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi santnatek, ikun li trid int kif is-semejda fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Bilek il-frott ġuftijak Ġesu. Jiena nemmen falla wieħed il-missieri jista' kollox li ħalaq is-sama u l-art u f'Ġesu Kristu bnu wieħed Sidna li kien inkonċebut mill-Ispiritu Santu. Twilet Marija Verġni bada ta' tilħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuh, mietu difnuh, niżel il-limbu mat-tielet jum għamin belewiet. Tala fis-smawiet qiegħed in-naħa tal-lemin talla l-missieri jista' kollox. Mingħajr m'għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq minn ħajjin u mejtin. Nemmen fl-Ispiritu Santu, Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-nubiet, fil-qawma mill-imwiet, fil-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Alla tagħna sma' tagħna ħlesejna u jqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweq kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. L-ewwel misteru ta' dawn meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tagħmel fiex wara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi santnatek,
ikun li trid int kif issa mejda fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina inti jomna, għalik isma tal-tana. Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tieni misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-ewwel miraklu tiegħu fit-tiex ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jismak tal-tana, Ġesu twilet għalina li tikun bniedem bħalna, u Ġesu tiegħi ħafrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-għnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tielet misteru minn tad-dawl ta' Sinjur tagħna Ġesu Kristu beda l-ħajja pubblika tiegħu ixandar is-santna talla u jsejjaħ l-indima. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif is-semek din l-ard. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik isma tal-tana. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu tiegħi jaħfrinna l-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-arweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw ir-raba misteru tad-dawl ta' Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Mistierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik isma tal-tana. Ġesu twilet għalina rrid tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, ħafrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' għnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wettaq l-Ewkaristija bit-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek,
tiġi saltnatek jikun nitritent kif fis-sema hekk fl-ard. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier l-Ben l-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina l-intijomna, għalik jisma t-talbtana, Ġesu twilet għalina u rritikun bniedem bħalna. O Ġesu tijie, aħfrilna l-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, uħu l-ġenna l-erbiħ kolla, speċjalment dawk li għandhom bżonn il-ħnina tijek. Slima lik Sultana, tal-għina, ħajħlewa ta' matana. Slima lik li għek inajdu għalli xana turufnati u li teva. Li l-għek etniedu għana nimku u nonfu dana u nittadmuħ. Eja mena avukata tana, dawlanina dawlajni tijek taħnina. Urina wara dana turufnament, il-ġesu frott imbirek tal-ġuf tijek. U ħanina u bija u xilwa feċ numar. Tlobalina għadisa malla. Skont il-fema bżanin tal-Papa. Sejna li jinti fi smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif jissemmejta fl-art. Slima lik Marija, grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, birek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispiritu Santu. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Jistru fuslim. San Giuseppe ta' Alpsafja. Veġni qabel it-twelid. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Veġni fit-twelid.
Muslim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Fejġnu wara twelid. Muslim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Gloria l-Missir u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Gloria l-Missir u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Gloria l-Missir u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinita qaddisa Alla wieħed, imqadsa Marija, imqadsa Alla, imqadsa xebba ta' xbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-Grazzja talla, li żjed safja, li żjed nadifa, muxebba, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-parir it-tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħniena, xebba dejjem marbuta malla, mera traqtusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tieba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' debu, arka ta' rabta ġdida, bib ta' sema, kewba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, kien tal-midimbin, faraġġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla minar l-ewwel teba', sultana mtella s-sema, sultana tal-Rożarju Mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Nitolbu, u Alla, inti rrid li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqadsa Marija. Għatina nitolbuk li jina nistqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. Amen. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqiemu l-misteru tal-ġisem qudiem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Bilek li semmem għaddes tijaw. Bilek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Bilek li sem ta' Ġesu. Birka l-qalb imqazza tijaw. Bilek it-tem għaziz tijaw. Bilek Ġesu fil-Santissimu Sakrament tal-Artar. Bilek l-Spiritu Santu Paraklitu. Birka l-mirom Alla Marija Santissima. Birka l-imqazza Makolatu Konċizzjoni taħħa. Birek it-luq l-rjus taħħa fil-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni u għamu. Birek San Giuseppe Parus Kazzessimu taħħa. Birek Alla fl-anġel għaddisi kolatja. Faħru mu li jintom ġnus kolla. Għax bira jitjubitu maħna. Gloria l-Missi l-Ben u l-Ispiritu Santu. Il-mulej ma'kom. Iberekkom għalla lista kolla ximsir u l-Ben u l-Ispiritu Santu. Morru għexu fil-paċi ta' Kristu. Moment ta' skiet. U fi skiet. Nirringrazzjaw l-Ġesu tal-grazzi li tana. Fakrukom għada fis-6:30 butisa fuq il-television shake tkun trasmetta wkoll fuq Facebook u sibt fis-7:30 fil-Bajja ta' San Tomas.